Ir-riforma fil-liġi tal-protezzjoni tal-embrijuni hija tema li fl-aħħar jiem kienet fuq fond bosta, inkluż l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż li reaġixxew għal proposti mresqa min-nisa Laburisti. Proposti li kif spjegat il-President tan-nisa Laburisti Clodetta Bella Baldacchino f'ċertu ċirkostanzi ttieħdu barra mill-kuntest, bil-konsegwenza li d-diskussjoni kienet aktar sensazzjonali milli fatwali. Kien propju għalhekk li l-Forum Żgħażagħ Laburisti fi kliem il-President Alex Saliba organizzat diskussjoni dwar dan is-suġġett. Kien hawn ħafna kummenti li ħarġu fuq mezzi tax-xandir matul dawn l-aħħar ġimgħat li sfortunatament għamlu ħafna ħsara u tefgħu ħafna weġġat fuq dawn il-kopji. Għalhekk illum ħassejna li ntellaw din id-diskussjoni, l-ewwel diskussjoni li ġiet organizzata fuq dan is-suġġett sabiex b'mod informattiv, b'mod serju bil-partijiet kollha interessati jitkellmu jisemmaw leħinhom ikona diskussjoni bilanċjata u informattiva. Preżenti fost oħrajn kien hemm is-Segretarju Parlamentari Chris Fern li fakkar kif mis-sena l-oħra il-Gvern nieda trattament tal-IVF b'xejn għal koppji b'diffikultà biex jikkonċepixxu. Huwa spjega li bis-sistema attwali ir-rata ta' nisa li jinqabdu tqal kienet ta' 30%. Iżda aktar importanti minn hekk, ir-rata ta' trabi li effettivament jitwieldu tinżel għal 8%. Il-liġi preżenti teskludu wkoll il-possibilità li koppji omosessuali jirrikorru għal proċess tal-IVF, proċess li apparti diffikultà fiżika joffru wkoll sfida psikoloġika. Kien għalhekk li fi kliem Fern il-liġi għandha tiġi aġġornata b'rispett sħiħ lejn il-ħajja u d-dinjità tal-embrijuni. Min-naħa tiegħu it-tabib speċjalista Mark Sant xejjen għal kollox l-ispekulazzjoni li l-embrijuni li ma jiġux impjantati mal-ewwel se jibqgħu iffriżati jew jintremew. Huwa spjega li jekk il-koppja ma terġax tipprova tikkonċepixxi, l-embrijun jista' jiġi adottat skont il-liġi rispettiva. Sant żied li l-proċess għandu jsir bl-aktar mod naturali u kwalunkwe tip ta' għażla skont il-ġenetika tal-embrijun se tkun projbita. B'opinjoni diversa kien il-qassis Mark Sultana li għalkemm irrikonoxxa kunsens f'dik li jirrispetta l-ħajja sostna li r-riforma proposta tonqos mir-rispett lejn id-dinjità tal-embrijun. Fid-diskussjoni tkellmu wkoll rappreżentanti minn għaqdiet studenteski fosthom Giulia Portanir li qalet li l-Assoċjazzjoni tal-Istudenti tas-Saħħa temmen li r-riforma hija waħda vijabbli.